Meta qalli hekk li l-Prim Ministru Taljan qedlu jien m'għandix problema. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta f'kollegament telefoniku fuq l-istazzjon tar-radju Laburista tkellem dwar l-immigranti li Malta se tkun qed taċċetta minn bastiment b'54 immigrant. Il-bastiment la kien fibra Maltin u lanqas ma kien hemm obbligu internazzjonali biex pajjiżna jintervjeni u dan peress li l-immigranti ma kinux fil-periklu. Madankollu l-Prim Ministru Joseph Muscat xorta waħda għażel li jċedi għal pressjoni tal-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte biex Malta tieħu l-immigranti. U meta qalli hekk il-Prim Ministru Taljan qedlu jien m'għandix problema. Skont Giuseppe Conte stess, Malta se tkun qed tieħu 50 immigrant minn bastiment li temm il-vjaġġ tiegħu f'Lampedusa, territorju Taljan. Mingħajr ma rrikonoxxa l-isfidi kbar li jaffaċċja pajjiżna minħabba ċ-ċokon tiegħu meta kkumparat mal-pajjiżi l-oħra Ewropej, Muscat iddeskriva lil min ma jaqbilx miegħu bħala nies li jaraw sal-ponta ta' mneħirhom. Aħna li kieku tirraġuna kif jirraġunaw xi wħud li naħseb fil-fema tiegħi bir-rispett kollu jaraw biss sal-ponta ta' mneħirhom u tgħid isma' aħna ma nieħdu xejn imma nippretendu li ħadd ieħor jieħu minn tagħna. Il-bastiment qatt ma kien fl-ibħra li jaqgħu taħt ir-responsabbiltà ta' Malta u avolja l-bastiment baħħar lejn Lampedusa.